nilqawkom eżis aħwa għal-lejla l-4 ta' Marzu. Hawnhekk ġewwa River of Love Christian Fellowship. Jekk inti qed tissegwina għall-ewwel darba, forsi insertajt tqalleb qed tiflipja l-Facebook jew nkella YouTube u qed tarana, please, ara l-messaġġi, għandna ħafna messaġġi li jistgħu jkunu ta' barka għalik, jħeġġuk u jibnuk fil-mulej, u għamel subscribe għaċ-channel tagħna u għamel like u share għal-messaġġi biex inti tkompli x-xeret, tkun parti minn dawk li xerdu l-Vanġelu ta' Sidna Ġesu Kristu madwar pajjiżna. Għal kollha Maltin li naf li hemm xi bosta minnkom seguna minn l-Awstralja, mill-Kanada, mill-Amerika, mill-Ingilterra li intom Maltin, nilqawkom fostna l-lejla u grazzi. Jalla dal-messaġġ ikun ta' inkoraġġiment għalikom. Ejja nitolbu flimkien u nisperaw li biex nisperaw nemnu u nirċivu qalba miftuħa il-kelma tal-mulej. Missi Qadis, grazzi tal-privileġġ li jiena nista' nirċievi il-kelma qaddisa tiegħek. La tħallina qatt nieħu for granted li nirċievi il-kelma qaddisa tiegħek. Fejn hawn tant miljuni ta' nies li jixxenqu biex jirċievu kelma u ma jistgħux. Mulej, napprezza u jiena grat. L-lum li tolbok qabba missier biex inti tkellem il-poplu tiegħek. Tkellem minn fommi, bi spiritu ta' verità, grazzja, imħabba u anka disciplina li ġejja minn missier, il-qalb tal-missier is-sema. Natu glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktib ta' Ġwanni kapitlu 1, Ġwanni 1, kull skrittura. L-lum il-messaġġ huwa dan. Saltna, familja u ulid. Qabel ma jiena tajt ħajti lil Kristu, fis-sens kont imrobbi ġew reliġjon bħal maġġoranza bħalkom, ma kontx aware u meta ssir aware tagħha di, il-kunċett anke kif tħares lejn il-Kristjaneżmu jinbidillek totali. Aħna saltna. Alla f'moħħu mill-bidunet tal-kreazzjoni tal-umanità f'moħħu kellu saltna. Però saltna li jirrenja fija fuqha u permezz tagħha familja. Jekk inti pereżempju naqbdu saltna ir-renju tal-Ingilterra. Ir-renju. Kif jirrenja? Naqbdu ir-renju the Royal Family. The Royal Family. The Royal Family is at River of Love Christian Fellowship. Ovvjament, mhux hawn biss. Amen. Ir-renju. Amen. Amen. Għatu ċabxi pal il-mule. Mela, ir-renju, Alla, kulħadd jgħidha warajja, Alla għandu f'moħħu renju. Poplu reali. L-ewwel Pietru 2:9. Apokalissi 1:6 u Apokalissi 15. Alla għandu moħħu saltna. Renju. Minn Ġenesi kapitlu 1, minn vers 26-28, Alla tom saltna biex jaħkmu u jsaltnu. Però din is-saltna Alla iġiba, iwettaqa, he brings it forward permezz ta' familja. L-ewwel familja kienet Adamu u Eva, jekk inħarsu lejn saltniet madwar id-dinja, reali, familji reali, renjanti u jirrenjaw permezz ta' familja. Dal-kunċett għadu intatt, f'moħħalla dal-kunċett għadu intatt. Amen? U fil-familja hemm relazzjonijiet ta' missirijiet, ommijiet u ulid. Mela saltna, familja u relazzjonijiet. / ma' ulid, missirijiet u ommijiet. Amen? Issa, però l-ewwel ħanibda mill-basic, basic jiġifieri. Jiġifieri jiena u inti l-ewwel ma nsiru meta nitwildu mill-ġdid nissejħu ulid Alla. Ħanorikom skritturi għal dawk li ma tafux, għal dawk li tafu ġast imsibgħuhom u rrifrexxjaw il-memorja tagħkom. Ġwanni kapitlu 1 vers 12.
Imma lil dawk li laqgħu il-Kristu, lilhom tom is-seta li jsiru li talla. Mela kull min hu wieħed miġdi jissejjaħ wild Alla, jew kellha bl-Ingliż jgħidlek sons of God. Sons of God. Issa, jekk aħna mmorru Galatin, jew kellha mmorru Romani l-ewwel, ħalli mmorru in order, ha. Romani, ġas biex nikkonferma din il-verità, Romani, kapitlu 8, minn vers 14, skritturi li huma familjari għalikom, daw kollha li jmexxihom l-Ispirtu ta' Alla huma ewlied Alla. Għax intom ma rċevejtux l-Ispirtu li wassalkom għal jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża', imma rċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom ulied adottivi li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Dan l-Ispirtu jixgħed fil-imkien ma l-Ispirtu tagħna li aħna u li Alla. Mela kull min hu wieled minn ġdid, kull min ara fil-Kristu bħala s-Sit u s-Salvatur tiegħu, twieled minn ġdid. U sar parti mis-saltna u mill-familja ta' Alla. Sempil, m'għandux ikun m'hemmx jitfixkel fiha di. M'hemmx teoloġija kbira għalkemm believe it or not, jekk ma tkunx taf, ovvjament hi kbira l-ewwel darba, xi ma kontx nafa. Afolja kont reliġjuż 23 sena, ma kontx nafa. Allura l-ewwel darba smajta ngħid, wow, jiena nisejjaħ wied Alla, wow, jiena nista' nitwieled misma' wied, wow, jiena parti minn saltna, illa Alla jsejjaħ li sultan u s-saċerdot u assis u reali, issa llum il-ġurnata saret ħalib għax nisimgħu ta' spiss. Imma l-pedament, hija l-pedament ta' kollox. U eżiż aħwa, il-mulejtikom il-grazzja u lili u kol ma'kom li meta aħna naqraw l-iskrittura qed naqraw ktieb ta' saltna, ta' familja, bażata fuq relazzjonijiet. Jekk ma tifhimx saltna, m'intix ħatifhem il-Bibja. Infatti hemm żewġ kunċetti potenti ħafna jekk tittifhem verament il-Bibja. Number 1 tittifhem saltna u t-tieni tittifhem patt. Jekk ma tifhimx kif jopera patt u xi jfisser patt, m'intix ħatifhem il-Bibja, il-Bibja hija patt. Il-patt l-antik, il-patt ġdid. U hija mimlija patti. Huwa kliem ta' patt. Ma parti minn kliem ta' patt huwa kliem ta' saltna. Is-sultan jitkellem maċ-ċittadini tiegħu. Qed tifhmuha din ifhmuha sew. Għax kollox isir, Alla dak kollu li jagħmlu dejjem mentalità ta' saltna. Amen? Alleluja. Galatin kapitlu 3, skrittura sabiħa immens. Dan huwa l-basic. 3 vers 26. Per eżempju, meta l-ewwel darba li qrajta, mhux l-ewwel darba, meta l-ewwel darba notajt u kienet wara ħafna snin believe it or not, li meta Ġesu qabel ma tela s-sema mill-40 jum ikellem l-apostli la fuq il-Knisja u laqqas fuq ir-reliġjon, fuq is-saltna. Qed il-mamma mija dik kemm kien għamel 40 jum ikellimhom fuq is-saltna. Atti kapitlu 1 vers 3 u 4. Kif topera s-saltna. Kif topera s-saltna. 26, 3 vers 26. Tajtek. Għax intom u li Alla il-kol kemm intom. Hawnhekk mhux id-dinja tindirizza lill-poplu Alla. Lil dawk li huma ta' Kristu. Kristjani, disċipli ta' Kristu, segwaċi ta' Kristu, kredenti fi Kristu sejħilhom li trid. Għax intom u li Alla il-kol kemm intom permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Mela isma'u. Fil-Kristjaneżmu, fis-saltna Alla, bħalma tafu hemm dak li jgħidulu orizzontali u diagonali. Hemm ir-relazzjoni tiegħek ma' Alla, vertikali hekk vertikali u hekk orizzontali. Imma skont kif tħares lejhom. Anyway, orizzontali u vertikali. Ġifieri għandek ir-relazzjoni tiegħek ma' Alla u għandek ir-relazzjoni tiegħek mal-poplu tal-Alla. Għandek ir-relazzjoni mal-ras Ġesu u għandek ir-relazzjoni mal-ġisem ta' Kristu. U biex inti topera b'mod san, healthy, f'ordni divina, titkollok relazzjoni, konnessjoni healthy ma' tnejluma. Ma' tnejluma. Sewwa, issa,
Alla ħalaq saltna u jibnija u bnija fuq id-dizin ta' familja. Ġifieri jekk inti tittara kif Alla jibni s-saltna, ejna assumu kieku il-familja reali hija perfetta, li mhijiex. Avolja, jekk Mr. Żball jgħidu li Reġina hija Kristjana, jalla. Millat nominali huma Kristjani, millat nominali, issa Alla biss jaf il-qalb tagħhom sewwa. Imma ejna assumu li l-familja reali ta' Reġina hija perfetta. Mela li kieku kellu jagħtina stampa Alla jgħidlek ħares lejn il-familja reali tal-Ingilterra. Għax iżaltna tiegħek topera, mara u raġel, joperaw b'l-uliet, l-uliet jikbru, fittxu uliet oħrajn, jiżżewġu u jkomplu jgħamlu uliet. Dak is-saltna, hekk is-saltna taħdem, hekk is-saltna taħdem. Dejjem kemm kelma importanti dik, dejjem tintiret. Sewwa, dejjem tintiret u tintiret b'mod reali. Tintiret b'mod reali. Għandi messaġġi fuq l-YouTube u għed mill-iktar tema favorita tiegħi, l-unur. Fis-saltna topera bl-unur. Amen, puris morru simawhom, speċjalment intom li tixtiequ tikbru u tissaħħu u timmaturaw fil-mulej. Morru simawhom. Alla huwa missier ta' kull ben u bint, però Alla huwa missier ukoll. Tagħna, Alla wkoll tagħna missirijiet ukoll ommijiet, in brackets ngħidilkom għax fil-ktib ta' Titu u fil-ktib ta' Efesin jitkellmu fuq ommijiet spirituali. Menwej. Missieri spirituali fil-ġisem ta' Kristu. Biex il-Kristjan mhux biss ikollu kunċett ta' membru. Tiftakru Pawlu jitkellem fuq il-membri ta' ġisem ta' Kristu fl-ewwel Korintin 12, kull wieħed minnkom membru. Sewwa. Imma fil-ktib ta' Efesin, Pawlu jissejjaħ ħafna, jissejjaħ anka Korintin, jitkellem ħafna fuq il-kunċett ta' familja. Mela int mhux ġast membru, ġast organu, ġast qed timla l-ispazju għax hemm fejn, imma hemm skop divin fuq ħajtek. Amen? Imma wkoll u għandek identità ta' eben u ta' bint. Hemm identità, jiena u inti rċivejna identità. L-ewwel identità hija identità mal-missier tas-sema għax aħna rċivejna natura tas-sema, mweldi miss mewwiet, sewwa dik hija natura spirituali tagħna. Però mbagħad hemm l-identità li jiena u inti nikbru fiha fuq din l-art. Ħadd minna mara l-Alla, issa għadha kif għaddiet l-elezzjoni. Forsi hawn xi ħadd jaħseb li ra l-Alla. Imma nista' nassigurak li ħadd minnhom maraw l-Alla. Sewwa? Imma Ġesu x'jgħidlek? Jekk kif inti tara lil ħuk u lil oħtok, kif inti titratta l-isem ta' Kristu, inti dak li qed tagħmel ma' ħuk qed tagħmlu ma' Alla. Mela jiena u inti nikbru fir-relazzjoni tagħna mal-Alla, apparti li tkollok il-ħin intimu u personali mal-mulej, imma tikber ukoll skont kif inti tikber ma' ħuktek. Imma nistax tikber, ma jistax kollu relazzjoni sana mal-Alla u miegħek inkun brodu. Ma jistax ikun, ma teżistix fis-saltna tal-Alla dik. U laqas ma nista' ngħid jiena jkolli relazzjoni tajba miegħek imma ħażina mal-mulej. Jekk jiena nħobb il-ħi bħalma jgħid l-ewwel Ġwan 2, kif tista' tħobb il-Alla li ma rajtx? U mbagħad ma tniżlux il-ħuk jew l-oħtok li rajt. Tifhmu? Mela jrid tkun hemm this is two ways. U din qed ngħidha għaliex, u ħanetkellem bil-maħabba, bil-Ispirtu tal-Grazzja, mingħajr ma nawweġ il-verità. Nintaqa' ma' bosta Kristjani well meaning li għandhom kunċett, qabduh il-kunċett li jkollok relazzjoni mal-mulej, però ma qabduhx il-kunċett li jkollok healthy relationship mal-Knisja ta'. Ma qabduhx, M'hemmx tilfuh x'imkien tilfuh. Issa nista' ngħidilkom hemm ħafna hemm xi raġunijiet li nistgħu nitkellmu fuqhom, imma tafu tiftakru Luqa kapitlu 6 vers 46 fejn Ġesu jgħidilhom għaliex tgħiduli u sejħuli mulej. Mulej. Però mbagħad ma tagħmlux dak li jiena ngħidilkom. ċertu Kristjani li jgħidu għax jiena ħin u l-mulej. Għax il-mulej għalli hekk, kull mulej għalli hekk. Sewwa? Aħwa. Nemmen il-mulej kellem il-poplu tiegħu għadna kif rajnija Romani 8. Imma Alla, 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 Alla,
Jekk isimgħu, ħantikom eżempju. Jien għandi żewġ ulied fin-natural prezzjużi li m'hemmx prezz b'ħdejhom. Jekk Alla irid jagħti kelma lill-Knisja, mhux ħajn qiegħda bit-tfal tiegħi, mhux għax ma jistax jużhom ta', imma ħajuża bil-missier, ħajuża lili. Jekk ġo familja Alla jrid iġib viżjoni u direzzjoni, mhux ħajn qiegħda bit-tifel tiegħi, ħajn qiegħda bija. Għax jien irrasa dik il-familja. Qed taqbdu xi ħaġa. Alla jħobbu lill-ibnijien. Żgur, u mhux ħajreplace jaħla li law lili, law miegħi u laqqas jiena miegħu. Għax aħna tnejn prezzjużi għal Alla. Imma mbagħad fejn tidħol ordni jinsewa. Hemm ordni divina fis-saltna. U ħafna min-nies li huma well-meaning u għabli anka tismagħhom jitkellmu fuq l-imħabba, tgħix kemm huma konfużi u jiġġeneraw konfużjoni u diżordni. U mhix minn Alla, anke jekk ngħidlek Alla qalli. Għax Alla mhux miġnun. Għax dak l-istess Alla li inti tgħidlu għax Alla qalli, ħanejlek x'qallek. Morru Romani 13. Vers 1. Kull bniedem għandu jobdi lill-awtorità fuqu. Kull bniedem hawn xaqgħu bniedem hawn jew bniedma, ollu jdejkom li intom bniedem u bniedma. Mela kulħadd jgħid din għalija. U għalija. U għalija. Kull bniedem għandu jobdi lill-awtorità ta' fuqu. Mela kull bniedem, kulħadd jgħidha warajja, għandu awtorità fuqu. Kull bniedem li qed jopera san, kull bniedem għandu awtorità fuqu. Tista' tkun l-ikbar apostlu, tista' tkun l-ikbar profeta, l-ikbar pastor, l-ikbar evangelist, l-ikbar diagnu, l-ikbar kristjan. You could mean well, but genuinely off. Kull bniedem għandu awtorità fuqu li Alla kmandani u kmandana inobduha. Ma hemmx awtorità jekk mhix ġejja minn Alla. Mela dak l-istess li tgħid inti jiena lil Alla u jiena mal għandix naqsam. Dak l-istess Alla li inti tgħid miegħu għandek x'qasam, Alla qallek obdi l-awtorità. Għax jien appoġġejt awtorità fuqek. U fuqi. Jiena wkoll għandi awtorità fuqi, kulħadd. Kull bniedem għandu awtorità fuq, jekk ma jkunx żvijat u fil-triq tar-rebelljoni tat-telfin. Luċifru ma waqax mill-glorja għax l-pornografija, jew għax marma xi waħda, jew għax seraq xi bank. Kull ma għamel ħareġ minn postu u mar kontra l-awtorità. Avolja Alla taħ tiġa post l-ola, fis-sema taħtu, ċalla muħajat li l-bda l-ħat il-post ta' awtorità fuq. Ma hemmx awtorità jekk mhix ġejja minn Alla, u l-awtoritajiet li din hemm idin hemm bl-ordni ta' Alla, imma jiena dak ma naqbilx miegħu. San oqgħod attent. Oqgħod attent. Għax dak mhux inti taraħ, dak Alla jarah. Issa jiena mhux qed nitkellem fuq awtoritajiet governattivi hawnhekk, imma anke awtoritajiet governattivi, x'jiġifieri? Jiġifieri ma jfissirx jiena ma naqbilx ma' awtorità governattiva, pereżempju, ngħajru, ninsulintom. Jiena u inti fid-dover da spunżajra mhux fuq din lezzjoni. Li jekk gvern jagħmel xi ħaġa li tmur kontra l-hemmhekk b'awtorità fi Kristu ma nobdijiex. Imma bija kwalinkwa ħaġa li ma tmurx kontra l-kelma Alla, titobdija u tirsottometti għalija. Fejn ma nobdix, faster. Jekk għal jgħaddu xi liġi
li per esempio tal-abbord, mhux ħana ħadik, għad muħna supporti ħadik żgur. U kull min jaraw iċċalla, jaqbellek ma t-supporti għajġ laqżen. Għax jekk inti tikkontribwixxi għat-tixrid tad-demm innoċenti ta' ħaddieħor, dak il-mewt, l-ispirtu ta' mewt jiġi f'darek. And write it down, it will happen. Imma dik xi ħaġa oħra. Imma fis-sens li awtorità jiena u inti fid-dover u kmandati minn Alla nobduha. Mela dawk li joħduha kontra l-awtorità ikunu qed jaħduha kontra tagħhom għax l-awtorità żbaljata. Le. Dawk li joħduha kontra l-awtorità ikunu qegħdin joħduha kontra l-ordni waqfa minn Alla li inti stess qed tgħid Alla kelmek. U dawk li joħduha kontra Alla ikunu qegħdin huma stess jiġbdu il-kundanna fuqhom minn fuqshom. Mela kull min joħodha kontra l-awtorità u b'mod iktar awtorità ta' Alla, f'awtorità divina ta' Alla, int qed tistieden il-kundanna ta' Alla fuqek. Dik hija l-kelma qadisa ta' Alla. Għal-qodu attenti. U l-awtorità kif inhi issa fil-Knisja? Hawnhekk qed jitkellem sew fuq hawnhekk qed jitkellem fuq awtorità, imma tisemmi awtoritajiet ukoll governattivi. Sewwa? Jekk aħna mmorru pereżempju Luqa kapitlu 1 vers 16, xejn hekk ara. Ġesu qed jitkellem fuq il-missieriet u wlied. Tinsix, aħna kollha qegħdin f'relazzjoni mal-missier u qegħdin f'relazzjoni bejnietna. Fil-ġisem ta' Kristu Alla poġġa familja, poġġa mexxejja u dawk il-mexxejja jiena nemmen isimgħuni forsi dal-messaġġ naf li ħajasal f'ħafna widnejn u jiena mhux qed nitfa' botti lejn ħadd imma ħanallem bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu kif jgħinni l-Ispirtu Santu. Bil-kelma qadisa tal-Alla wkoll. Jiena nemmen fid-diżin apostoliku. U believe it or not, id-diżin apostoliku ma bedix mal-apostli. Beda mill-missirijiet. Min Ġenesi. Missier itella ulied. Dawk l-ulied jerġgħu jsiru missirijiet. Dejjem continuing. U fejn l-affarijiet marru ħżina, moħħkom hawn. Fejn l-affarijiet ġieli marru out of line, kważi rari jew kważi qatt ma Alla ħada kontra l-missier. This should bring the fear of God over us. Xiġifieri, il-missieriet ma jiżbaljawx, u żgur li jiżbaljaw. Sakemm inti għadek f'din il-ġisem qalbi inti suġġett tal-iżbal minn filosofoloġija. Sewwa, imma Alla qatt ma ħajmur jagħmilha hand in hand u jħroġ f'agreement ma xi jiben jew xi bint li toħodha kontra l-missier l-għonda. Għax Alla mhuwiex favur ir-rebeljoni. Anke hekk għandek l-ar missier fid-dinja. Sew spiritwali u sew naturali. Jiena kemm nintaqa' ma' nies. Dil-ġimgħa stess ma' brade li ra affarijiet li beda jgħidli bihom jikbi bihom. Kemm kellu jitlob, kemm kellu jfittex il-mulej biex jaħfer il-missieru. Illum qalli illum inħobbu avolja ra affarijiet li huma koroħ ħafna fiċ-ċikonitu. Imma sar iħobb il-missieru llum għax sab il-Kristu. U jaf li Alla mhux ħajlu mur pattilu l-missierek għax għamillek hekk u hekk. Ma tarax. Moħħkom hemm aħwa. Moħħkom hemm ġenija serja. Qatt la toħodha kontra missierek tal-ġisem jista' jkun mostru. Jalla ma jkunx, ma jeżistu. Aħseb wara fi Kristu. U jeżistu. Ngħidilkom isir minnhom diżastru. Ngħidilkom aħwa l-Iskrittura tgħidlek li x-xitan qatt ma jitlaq minn ħdejhom. Isir diżastru. Words of about love don't impress God. Missieriet jiżbaljaw, bħalma jiżbaljaw l-uli. Moqdu attenti miż-żerrija ta' Absalom. Moqdu attenti mill-ispirtu ta' Absalom li ħada kontra missieru. U missieru, għax kien missier sew. Missew mhux perfetta, x'taf x'għamlu missieru. Tafu x'għamel David.
ħada kontra tiegħu il-mulej il-David. Id-nub li kellu jagħmel kellu jpatti għalih. Ma meta kien jidħol il-kussjoni ta' bejnu bejn uliedu, qatt ma ħada kontra l-missier. Tinsiex Alla l-missier kellu uliedu ħadwa kontra tiegħu. Adam u Eva ħadwa kontra tiegħu. Mosè ulied Kora ħadwa kontra tiegħu. Il-Mosè warru. David uliedu kontra tiegħu. Ma naf li mkien fi skrittura, ma nafx hekk hawn xi ħadd jista' jfakkarni, li xi darba Alla qal sewwa milku l-missierek mur patilu. Mkien. Oqgħodu attenti għax tattiraw il-ġudizzju tal-Alla fuqkom. Għax Alla jopera f'saltna, jopera familja u Alla mhux pervers. Alla mhux pervers, għodu attenti. U jiddispeċini għax daw l-affarijiet jiġru f'Malta, forsi ċertu farċi kultant jinstamaw iktar għax Malta żgħira, imma jeżistu kull imkien. Illum kont nitkellem ma' pastor Taljan. U semmili l-affarijiet kif huma l-għajsajn l-Italja. U semmili affarijiet li jiġru simili bħal Malta. U naf, l-Amerika l-istess. Jiena nemmen id-diżinn talla vera bibliku huwa Alla jibat apostlu. Sewwa, dak l-apostlu jibda xogħol. Dak ix-xogħol ikun nies jagħtu ħajthom il-Kristu, minn dawk in-nies ħajkun hemm minnhom għax mhux kulħadd ikun irid, u laqqas kulħadd ikollu sejħa, ikun hemm minnhom jitilgħu jimmaturaw f'ċertu livell ta' leadership. Dawk dejjem jibqgħu wulid, għandak il-missieru l-hom dejjem jibqgħu wulid. Tista' ssir taf iktar minni, ma xorta dejjem ħadeb ibni. Ġeżaw Mikaja sellum il-ġurnata ġejvu iktar inni fuq il-laptop fuq it-tablets tagħhom, imma xorta uliedi jibqgħu. Sewwa, u xi darba jikbru u jkollhom uliedu, u jiena niġi nannu ta' uliedhom imbagħad. U dejjem il-familja tikber hekk, għax Alla s-saltna dejjem jiddiżinja permezz ta' familja. Amen. Alleluja. Luqa 1:16 jgħid, huwa jreġġa' lil ħafna minn l-ulied Iżrael lejn il-mulej Alla tagħhom u hu ġej qabel il-mulej mimli bl-ispirtu. U l-qawwa tal-Elija din qed joħodha mikteb ta' Malakija kapitlu 4. Jon kellha dak li għandkom il-Bibja bil-Malti kapitlu 3. Biex x'inhu x-xogħol ta' l-ispirtu ta' Elija biex ireġġa' l-lub tal-missirijiet lejn l-ulied. Din interessanti. Interessanti, l-lub tal-missirijiet lejn l-ulied. Kemm naf missirijiet kif in-natural li huma mweġġa minn uliedhom. Jiena l-ewwel wieħed li weġġajt il-missieri ta' din l-art. Taf li missieri qatt ma ħadha kontra tiegħi. Ma għaliex prosita ma ta' żbaljajt. Sewwa, u ta' missier li ju fejn żbaljajt għalli. U neġġilet jinawu, jew nargumentaw jinawu, għal-kem nirringrazzja għal-kem nara relazzjoni tal-ġen, jinaw missieri u għom inkluża. Imma jiena ikolli xinejt ma' missieru, imma għara ma' tmurx tgħid li int kontra missieri, ta' hemm differenza kbira. Jiena ikolli xinejt ma' missieri dak jibqa' missieri u xorta jibqa' għażiż għalija. U forsi dak il-ħin kelli jinnaf tal-għal irrabjajt is-sandix ir-raġuni u m'għandix xorta missieri jibqa'. Imma ma tmux tiġi tgħid li jien xi ħaġa kontra missieri. Xu mbagħad dak mbagħad naħtaf lilek. Sewwa? U dik hija normali. Għax inti qiegħda fuq relazzjoni. Inti qiegħed fuq relazzjoni. Aħna there's a relationship. Qed tifhmu? U l-mulej jiġi biex iraġġa l-qlub tal-missrijiet lejn l-ulied. U l-dawk li ma jridux jobdu jireġġaħħom Alla għal tal-ġusti. Ħalli lesti poplu meħejji sewwa l-mulej. Ġili smajtuni ngħid il-mulej qabel ma jimla d-dar bil-glorja irid iġib id-dar fil-ordni. Waħda mill-affarijiet li jiddispjaċini nara madwar id-dinja, postijiet anka fejn ġieli sefirt, anka meta mort l-Afrika l-istess. Tant nara u weġġat. Ovvjament il-Knisja mhix perfetta, għadna mhux il-ġenna, wala mmorru l-ġenna perfezzjoni.
Imma jekk aħna nitalmu u Alla li kull ma jisma' dal-messaġġ jarbel u jitlob fuq sew bi-spirtu ta' umiltà. Għax li kieku ċertu affarijiet jiġu malma u jiġu mitalma, kieku ċertu affarijiet ċertu ħaġat nistgħu nevitawhom. Nevitawhom. U fejn hemm dit l-ordni apostolika, l-ordni Alla jopera iktar bil-qawwa. Hemm iktar armonija. Nara ħafna iktar frott. Jiena pereżempju nista' nsemmilkom aħwa. Joġobni ħafna personali l-Ministeru tal-Irio Porrello. Kalla jrid konna nitkellmu llum ma' dal-pastor Tanjan li hawnna fostna. U ħabib tiegħi l-Irio Porrello tafu intom ġieli mort hemm jien anke kelli l-grazza li nindirizza lill-poplu tiegħu. Illum kif joperaw u dak joperaw hekk. Għalli, inti taħseb li ministeru bħal dak huwa mbirek għal xejn. Għax hemm ordni. Għax hemm il-kunċett ta' saltna minn familja, missier u għom spiritwali għax ovvjament il-mara tiegħu xogħol miegħu tagħmel sewwa. Imma hemm ordni u Alla jbirika dik. Għax Alla huwa Alla ta' ordni. U Alla mhux Alla ta' konfużjoni u diżordni. Amen aħwa. Halleluja. L-ewwel Korintin 4 vers 14, reċenti rajt fuq il-Facebook, mhux l-ewwel darba ta' għax nara amazing kemm nara insulti kontra mexxejja leaders. Nitbella kemm nara Kristjani għandhom ċertu odju lej awtorità fil-Knisja. Nitbella jien ngħid li ma Bibja qed jaqraw. Li ma spiritu qed jaħkimhom. X'qed jaħsbu daw li Alla ħajbirikom jew ħajattiraw il-barka u l-favur tal-Alla fuqhom meta jitkellmu hekk. Pereżempju xi ħadd qal fuq mhux fuq ta' għalkemm mhux ħadd ċessa xi ħaġa fuq li qed nagħmel dal-messaġġ. Sewwa imma ma jimpurtax. Imma għax għali daqq il-leaders u l-pastors kollha għal-jom li għamlu għal-flus u jiridu jikkontrollaw u jiridu jiddettaw. Dik hija l-istampa tal-maġġoranza tal-pastors li għandkom intom vera, x'ina m'għandix dik istampa. Naf li l-pastors mhumiex perfetti ma m'għandix dik istampa ta'. Fejn ġibuhom daw statements. Hemm pastors li ma naqbilx magħhom imma nemmen fl-aħħar mill-aħħar li qalbhom hija xorta l-mulej. Jħobbu l-mulej mill-aħħar fl-aħħar mill-aħħar, forsi ma narawx għajn fajn fuq ċertu affarijiet imma ma m'għandhomx dik it-tip ta' qalb tal qed jiddiskrivu. Mhux vera ta'. Allura tibda tinnota da, pereżempju nies li allura daw ma l-ebda knisja mhum kapaċi jisaddu, ma taħt l-ebda pasta, taħt l-ebda awtorità ma huma kapaċi jisaddu. Kollha ħażin għall-knejjes, kollha ħażin għall-pastors. Jina ma tqajt ma daw it-tip ta' pastors li hawn nies li tant bil-mod liberalment jitkellmu kontra tagħhom fuq il-Facebook. Li forsi xi kultant issib xi ħadd li kien abbużat minn sfortunatament mhux kollha għax hawn mhumiex hekk, hawn ħafna mhumiex hekk, ma forsi minn xi qassis Kattolku nifhimha għax Malta stejjer smajna. U anke nies li kienu hawnhekk ġew abbużati minn hekk, ma mhux kollha lanqas ta'. Kirid nitkellmu bl-integrità, nafu li mhux kulħadd hekk. Tifhem, u naf li jkun hemm il-weġġat, imma mhux il-maġġoranza li huma hekk. U mhix xi ħaġa sabiħa, mhix xi testimonjanza sabiħa l-Knisja, anke l-Knisja Kattolika mhix testimonjanza sabiħa, ma naf li mhux kollha hekk, hemm minnhom jħobbu l-Alla u jagħmlu xogħol tajjeb. Issa mhux mill-lat dottrinali nitkellmu, mill-lat ta' qalb, għax inti bħalma qal ibni stess fi Kristu dwejn. Għal jiena nemmen. Għaljek qalbek tkun verament immejla l-mulej, Alla fl-aħħar mill-aħħar iwaslek għal-verità. Tifhem jiena fis-sens minn mindu kont xkejken, kont inħobbu l-mulej, kont nitlob ruxmata tal-pappagallu, kont tgħid kemm kont indirizza qaddisin. Naħseb issa ovvjament qabli immissjawni, minni ma nkellimha u naqra. Imma
Imma qalbi kienet għal-mulej. U għara qalbi kienet immejl għal-mulej, fl-axħar mill-axħar wassalni biex nara l-verità. U nemmen li hemm ħafna kattolċi u anka tjaraw dal-video li forsi ċertu affarijiet intom tisimgħu minn Kristjani u anka forsi anka minni. Forsi sibuhom ibsin, imma inti prova ara oltre mill-persuna, mur fittex. Għax inti fl-axħar mill-axħar il-verità taħilsek. U inti tatix kas forsi jenna bnidem jgħida b'tonu, fl-axħar mill-axħar bħalma darba arkli oħt, arkli xaħġa, u reditni dil-oħt. Għettilax bin kem kont salvaġġa, arkli ħanejglek, arkli jek kont salvaġġa u le, ma nafx, arkli minti għal-verita li jenetlek kontabli. U għahli tuli bil-polit la Maltija. Għax vera. Issa jekki għalli tuli ċerbtu ton, all right, għanda ma dajdu xek, imma fl-axħar mill-axħar il-verita għalli ċorta. Sewa? Issa, mux għedni l-kom morru għabdu ċapsu u fajru bladdoċ, ta' imma għax aħna rridu nikbru n-maturaw u l-verita nejdu għabli mħabba. Sewa? Imma xugultant tista tibda tħobbin filosoflaxija u ċortu verita ċortu nisma jibdu xisimawa. Għax hemm zerrija ta' rebellioni. Għattifmu? Allura, għawnek kara, per eżempju, xaħat għal jina mandiġ pastors, għax jina it-titli dejquni, jew jina ma nemminx di tal-missiriet, għax mux vera ma t-eżistix fil-Bibja, għax ma t-eżistix fil-Bibja, għax Bibja t-taqra. Għantikom rux ma ta' skritturi, jisimawa. L-ewel, Korintin 14, Pawlu l-Apostoli titkellem. Minix nikteb dan biex nħamru l-kom wiċkom, imma biex nwiddibkom. Kama minnkom tu pieċir meta jina nwidbek. Kuna essa, nizlu jdejkom. If u kunu najs u għajdu l-verità. Tu pieċir meta widbek jien. Jon kienet murtajt għax dak superf, u għax dak salvaċ, u għax dak kissirni. Reċenti ħadma għala fuq, imma rajt nis jgħidu għek fuq roxmata leaders. Issa, jina li kollu kumparu li zejjet, għax inti wara kollax ma tkunx taf sar f'dak il-moment. Għed tifhem? Jekk inti, per ħantik eżempju, it-tifel tija qabbat s-sufarina u bis-sufarina la qabbat. Kien ħaj qabbat il-kċina. Sawa, għalla ħares għat fi zemżis kusta għat ma terġa, għat ma s-sej. Sawa, imminti qabbatni waqt li kontat naħtfu. Għalfejt kalmok, inti hija qabbat bieċa zaħira mill-istampa. Għed tifhem xina nejlek. Allura inti, number one, don't butt in anybody's business. U inti ftakar, li inti ma tkunx rajt l-istorja kollha. Tifhom? Sewwa, jekk kien it-tifel tiegħi jkun qed jagħmel xi praspura taħseb ngħidlu isma' ruħa qalbi. Mhux aħjar titfi dik is-sufarina. Sewwa. U noqgħod inti xi lezzjoni ta' xjenza għaliex għandu jitfija? Jew ngħajja xi għajta dak il-ħin, "Itfi dik is-sufarina minn hawn għax ħatqabbad kull maw!" Inti x'tajt? Tgħid dak x'kien ħajamel? Ħajqabbad dar, jew nkella dak kemm hu salvaġġ kemm qed jgħajjed. Intom rajtuh il-video reċenti ta' dawk l-atturi tal-Oscars? Ta' Will Smith u li Horror Rock, hemm x'ismu? X'ismu? Chris Rock. Jiena ma nafx taħsbu u mhux bil-fors ħaġa tiġġustifika l-oħra. Imma. Ma nafx jekk tafux sar, dak kien hemm wieħed Chris Rock u beda jiċċajta u jiżżufjetta u beda jiżżufjetta bil-mara ta' Will Smith u l-mara tiegħu għandha marda li taqala ġara. U beda jiżżufjetta fuq bija. U ħareġ Will Smith u taħ waħda ġew iċċuda wara l-trisdexħu. Sawa issa hawn min jgħidu kemm kien salvaġġ, kemm senna ftit. Inti qed tara biċċa mill-istorja. Mhux qed ngħidlek tajjeb jew ħażin, imma inti qed jikkritikalu lil martu li għandha problema miskena diġà kellha kuraġġ taħroġ fuq taħroġ fil-pubbliku l blaċara għandha marda fraża. Tmur titmejjel bija pubblikament fuq l-Oscars. Issa ma nafx, mhux qed ngħidlek li għamel tajjeb, imma l-biċċa xogħol li għadi tittara l-istorja kollha. Tittara l-istorja kollha. Sewwa? Anyway, imma rax Pawlu jgħid, mela jiena lilkom widdibtkom. Imma għaliex widdibtkom għax intom uliedi. Bħala uliedi eżis.
Għax jekk għandkom bellu għallima fi Kristu, ma għandkomx ħafna missirijiet. Mela jeżistu l-missirijiet fil-biżem, mux missir wieħed għandna pastor. Missir this way wieħed, imma missir this way ħafna ġifieri mux jiena jien m'għandix ħafna missir, jiena missir spirituali wieħed għandi. Tifhem, imma ġifieri il-ġisem ta' Kristu jkun hemm ħafna missirijiet spirituali. U x'qed jgħidulhom hawnhekk? Għandkom ħafna l-liema, ma missirijiet, m'għandkomx ħafna. Għax jienu Pawlu qed jgħid lill-Korintin li bl-Evanġelu nissilkom wilitkom fiġid fi Kristu, bil-qawwa kollha nitlobkom ixbħu lili. Ġożaja u Mikajas jixbħu lili għax huma wliedi. Jiena mhux ħammur ngħid it-tfal tiegħek ixbħu lili. Jekk jixbħu lili ma tidirx ħaġa sabiħa. U ġibni trabil mal-mara żgur. Battu għal-revelazzjoni. Mux jekk eżatt. Amen. Ixbħu lili qed jgħidu Pawlu bħala fi Kristu ma fl-ispirituali ġifieri għalhekk battilkom lil Timotju. U min kien Timotju? Ibni Aziz. Timotju huwa ibni Aziz. Mela sa nafti mela hemm lid spirituali. U fidil fil-mulej huwa jfakkarkom fl-imġiba tiegħi fi Kristu. Ġesu kif nallem f'kull knisja kull imkien. Dik kienet dottrina mal-knejjes kollha fil-Testament ġdid. Xi wħud tkabru bħalli kieku minix ġej għandkom, imma m'għandhomx ma niġi jekk il-mulej irid u nkun naf nkun naf mhux it-patch page tagħhom, mhux ibillu tgħid I love you or walk in love. Faċli tgħidha. Tajjeb we have to walk in love, but we have to walk in order. And you cannot walk in love and walk in disorder. Ma tistax tgħidx timxi bl-imħabba u fl-istess ħin b'rebellioni, inkella xi mħabbi. Iżda x'qawwa għandhom dawn l-imkabrin? Pawlu l-akbar apostlu, il-ħafna Kristjani li aħna nammiraw, kemm il-darba qal li kien spiċċa waħdu abbandonat minn dawk stess li wassal għand Kristu u qattaħin magħhom u għenhom u ħarġhom minn bosta sitwazzjonijiet u li ma sabx support inkluż minn dawk li hu stess wassal għand Kristu fil-fidi. Imma sab ftit li bħala uliedu u bħala missierhom mxew flimkien fil-ministeru. Per eżempju, Titu kapitlu 1 vers 4. Isimgħuha Titu, morru aqrawh Titu id-dar sabiħ ħafna tibqa' żejt. Qed nikteb lil Titu, vers 4. Ibni veru fil-fidi, mela kellu l-Timotju dan, kellu ħafna ta' Pawlu u l-ed spirituali, imma hawnhekk jgħidilhom u l-ed spirituali. Jgħidilhom qed nikteb lil Titu, ibni vera fil-fidi. Tagħna l-kol. Lilu grazzja u slim insomma. Mela Titu kien ukoll ieħor iben fil-fidi, Pawlu mela missieru kien Pawlu spirituali. Pawlu kien inkoraġġut Titu. Titu, inti, per esempio, intom tinkoraġġuni lili, meta narak tikber, meta narak tissaħħa, twettaq il-pjan tal-laf ħajtek, narak topra borni, bunur, b'rispett. Sawa timxi bil-imħabba, mela lew bil-fidi. Mela, praise God, hallelujah. Ma nistax ngħid ara di. Le, hemm pakket. Hemm pakket. Amen. Hawnhekk jgħid il-Titu wkoll li Titu bħala ibnu kien ifarġu. Farraġni Titu li jfarraġ bil-umli, farraġni bil-wasla ta' Titu. Tieni Korintin 7 vers 6. Pawlu u Titu mxew flimkien spiritu wieħed. Ismawni, jekk intom tinnotaw ħafna drabi, l-uliet jibdew jimitaw ħafna lil-missierietom u l-ulamietom, vera? Sawa, issa hawnhekk hekk tgħid fit-tieni Korintin 12:8 jgħid jien tlabt lil Titu u battu miegħi wieħed mill-aħwa. Jaqgħu Titu għala xi ħaġa minn għandkom? Jaqgħu ma ġibniex ruħna it-tnejn bl-istess spiritu. Per eżempju, jiena meta nara dawk kollha li tippritkaw hawnhekk, nibda nara lili fikom. Ara dik il-frażi kif ngħidha jiena għala. Jew ara dik ara naqra dik il-mossa żgħat kif nagħmilha jiena. Għalija taf li hu peċini. Taf li hu peċi.
Għax qed nara il-frott ta' u li tikber il-lod li tikbru. Għalija għat tifmu? Alleluja, anyway. Ħankomplu. Hawnhekk Pawlu jgħidlek għandna l-istess spiritu u nimxu fl-istess triq. Aħwa, jekk aħna familja River of Love, u hemm familji oħra barra u li Alla jbirikom kollha kemm huma, sewwa, imma jekk aħna familja River of Love, aħna rridu nimxu l-istess triq. Inti ma sax jiena sejjer din in-naħa u inti sejjer dik in-naħa. Irridu nimxu l-istess direzzjoni. Bħala dil-familja, għax inkella ħajkonna ħafna tumbati għal xejn. Amen. Halleluja. Titu 3 vers 1 jgħidlek. Fakkarhom biex joqogħdu għall-maġistrati u għall-awtoritajiet. Jobduhom u jkunu dejjem imħejja għal kull opra tajba biex ma jkasbru l-ħadd, ma jkasbru l-ħadd, jaħarbu t-tilwim, ikunu umli għal xi wħud dinja kelma maħmuġa, jimxu bil-ħlawa ma' kulħadd. Aħwa, l-umiltà tirrikjedi li jiena nissottometti li nifsi lej dawk li ma fuqi. Meta ma naqbilx. Iktar għandek tissottometti inkella fejn għandek bżonn sottomissjoni. Jekk jiena u inti dejjem naqblu, m'hemm l-ebda bżonn ta' sottomissjoni. Is-sottomissjoni taqbel fejn inti mhux qed taqbel. Issa, aħna mhux nitkellmu fuq affarijiet maġġuri fejn qed ngħidlek isma' jiena ħanitlob il-Ġesu u għada ħanitlob naqra l-Budda. Mbagħad il-ġimgħa d-dieħla biex ma nħallihomx nitlob naqra lil ieħor. Aħna nitkellmu fuq affarijiet li faċilment taqbel. Għaliex jekk inti taqbel fuq 99 u qbilx wieħed iffokaj fuq dak il-wieħed u 99 li naqblu fuq ma ffokajx. Fuq dak il-wieħed qed tiġib firda. Asma, ma naqblux għax inti ma taqbilx mal-lider, għax inti għandek il-gburija. Tiġib il-gburija. Amen. Titu kapitlu 3 vers 1. Wieħed għax, anyway, wieħed għax l-istess ħaġa. Sewwa li ħanaqrawha, morru għarawha malaj. Titu, jekk ikolkom tifel issemmuh Titu, please. Timotju sabiħ. Titu, imma Titu. Fejnu Titu? Imma Titus sabiħ Titus id-dur rasa. Imma Titu. Ma nafx għaliex kull darba naħseb Titu tal-miliet, ma nafx għaliex. Ma nafx għaliex. Anyway, Titu 1. 1:10 tgħidlek. Għax hemm ħafna minn dawk li ma jridux joqogħdu għal ħadd ieħor, ma jridux joqogħdu taħt ordni. Ma jridux aħwa. Simpliċement, ma jridux. Li jitkellmu fil-vojt u li jqarqu b'ħafna oħrajn. Jissibhom l-aktar fost dawk minn naħa tal-Lut hawnhekk qed jitkellem. Għal Malta ssibhom fin-Nord, fis-South, fil-West u fl-East. U ħafna drabi fuq il-Facebook fuq il-YouTube. Issa mhux qed ngħidlek kull min ikun Facebook fuq YouTube ġifieri qed jagħmel hekk, imma tridu toqgħodu attenti. Ipproteġu qalbkom. Proteġu qalbkom. Amen. Proteġu qalbkom. Amen. Timotju, ibn fidil ta' Pawlu, l-ewwel Timotju kapitlu 1 vers 1, qed ngħidilkom da wara. Għax ġati fejn titkellem missier u wlied, missier u ibni fil-mulej. Pawlu appostu ta' Kristu Ġesu borni tal-la salvatur tagħna u ta' Kristu Ġesu, bit-tama tagħna lil Timotju ibni ta' sew fil-fidi. L-ewwel Timotju kapitlu 1 vers 18. Din hija Timotju ibni l-ordni li nħallilek fidejk, ibni, għal darba oħra. Jiena ma nsemmix ma nsejjaħx ibni u binti lil kulħadd. La fin-natural, laqas ispirtu. Il-kulħadd b'mod ġenerali nsejjaħlu brother. Sewwa jew sister fi Kristu. Imma mbagħad wliedi pereżempju hawnhekk nidhom inti ibni fil-mulej u anke hawnhekk meta nindirizzakom introduċikom x'ngħidilkom jiena. Di binti fil-mulej dan ibni fil-mulej. Ma jdu ara jekk ikun hawn xi pastor minn barra. Jista' jkun iżgħar minni, mhux ħaniblu dan my barra jew my son. It's not my son. Tifhmu? Halleluja. It-tieni Timotju kapitlu 1 vers 2. Lil Timotju ibni Aziz, grazzja l-darba oħra. L-ewwel Korintin 4 vers 17. L-ewwel Korintin 4 vers 17. Għalhekk battilkom il-Timotju ibni l-Aziz u fidil fil-mulej. Halleluja. Grazzi mulej ta' River of Love li hawnhekk hawn ħafna ulijiet
Timotji u Timotini. Amen. Li huma fidili fil-mulej. U jiena nista' nibatek u naf li inti jekk jiena ħanibatek u ħad titkellem fisem il-mulej dejjem. U fisem River of Love. U għalija naf li inti ħad tagħmel xogħol tajjeb. U jekk tisbalja lilek join the club. So what? Just tarħaf. Id-ranġa disi. Amen. Hallelujah. Praise God. Dalla ħares niġu nqataw barata kull darba nagħmlu żbalax kieku ħadd qatt ma jagħmel xejn. Amen. Imma hemm ordni, kulħadd jgħid hemm ordni. Amen. Per eżempju nafu li Timotju kien ordinat taħt Pawlu. Fit-tieni Timotju kapitlu 1 vers 6-7 xtajt li Pawlu poġġa idej talab tqejjed tal-idej u ordna l-Timotju. Fl-iskrittura ma tara l-ħadd jordna lilu nnifsu. Għalhekk inti mbagħad fid-dinja ssib ruxma ta' knejjes da fetaħlaw, dik fetħat lem, daw fetħulaw. Imma nħobbu lil-mulej, imma praise God, nħobbu kankajn, nħobbok, imma jiena nemmen fl-ordni. Sorry, Alla jemmen fl-ordni. Alla huwa Alla ta' ordni għax huwa saltna, jopera minn familja, u l-familja ta' ordni ta' Alla hija mara u raġel. Li huma miżżewġin fi Kristu. Sewwa. Alleluja, per eżempju jiena hawnhekk fil-ministeru mhux jiena biss taħħa fil-ministeri. Meta jiġu tnejn arajjes li jkunu għadha rajjes, jistgħu jaqgħdu f'ministeru, ma ċertu ministeri ma ntihomlhomx għax għadhom arajjes. Tifhmu? Sakemm jiġu stabbiliti maqudin fil-patt ta' Kristu. Amen. Għandna l-Filomen. Pawlu, per eżempju, il-Filomen jgħidlu, Filomen kapitlu 1 vers 8-9, jgħidlu ibni Onesimu. Dan ibben jieħu fi Kristu. Anka Pietru kellu wlidu fi Kristu, għandek l-ewwel Pietru kapitlu 5 vers 13. Jgħid hekk karismaw Pietru. Inselli għalikom Marku ibni. Iġviri ibni spirituali, dak kien ibben spirituali ta' Pietru, jekk intom taqraw l-Atti tal-Apostoli kapitlu 13. U aqra l-ewwel Timotju kapitlu għandkom kapitlu 4 minn se żball. Fejn tgħidlek fejn tiftakru fejn kien hemm disgwit, kien hemm Pawlu, Barnabas, Marku sewwa. Kien hemm disgwit. Mid-dera da kien it-tifel adottiv spirituali ta' Pietru. Marku, imma tinnota li ħadd ma qal isma' ġib lil membru ta' dik il-Knisja. Dak ibni. Dik binti fil-mulej. Qed tifhmu jekk inti tara pereżempju ħansemmilkom il-Ministeru ta' Parola della Grazia. L-apostlu jgħidilhom daw u li fi Kristu. Ovvjament xorta jgħidlu pastor ta' jekk għandu l-Knisja tiegħu pastor tgħidlu mhux tgħidlu għaw zepp. Sewwa, għaw ras. Hemm ir-rispett. Sewwa. Le, ma believe it or not. You'll be surprised. Joħorġu bċertu terminoloġiji. Jinstemaw forsi sweet, imma f'diżordni. Naħmu fl-imkien bħala familja fi Kristu, amen? Avolja l-kol kemm aħna differenti u minnu tajjeb f'ħaġa u minnu tajjeb f'ħaġa oħra. Il-koll għandna djufijiet għaw xi ħadd m'għandux djufijiet f'imkien. Amen. U l-kol kemm aħna b'saħħitna f'xi erja. Taf li inti b'saħħtek, taf li inti hemm affarijiet li inti biss tista' tagħmilhom. Jew inti biss tista' tagħmilhom il-mod kif tagħmilhom inti. Jiena nemmen konvinzjoni li ma ħadd li huwa moħħli fid-saltna talla, kollha kemm intkom għandkom xi pjan anke jekk inti l-iktar wieħed li tnaddaf ċertu tindifezza, ma nafx jgħidula. Amen. Jekk inti dak id-don, jiena lilek irid naddaf mela xi ħadd joqgħod jgħaddili fuq kollox jew jidfel kollox taħt it-tabejt. Dak huwa don. Amen. Alleluja. Thank you, Lord. Inutli noqogħdu inqabblu jew inkompetu ma' xulxin, il-perfezzjoni fil-ġenna biss teżisti aħwa. Amen. U xi kultant qed di, id-djufija tiegħi hija dak li tgħinek, issaħħaħ id-djufija tiegħek. Amen. Eżempju l-kelma pereżempju fil-Grik li Pawlu juża biex jiddeskrivi s-sħubija li kellu ma' Timotju u ma' Titu li kienu wulidu fil-mulej u ma' oħrajn hija l-kelma sunergos li tfisser ħaddiema msieħba fl-imkien
Minn hawn tiġi l-kelma sinerġija, jew bl-Ingliż synergy. Li għandna llum. Sinerġija hija kelma li tiddeskrivi l-effetti ta' żewġ komponenti differenti jew nies li jiltaqgħu biex jaħdmu flimkien li l-ebda wieħed minnhom ma seta' jagħmel waħdu. Aħwa ħanejdilkom aħwa. Jiena u l-mara kważi qatt ma jkunux ngħidu. Laqqas darba. Għax insejna kollox, għax naqfru ninsu. Nsejt. Lemma, believe it or not, per esempio il-mara tiegħi għandha ċertu areas li huma ta' strengths li jiena weak fihom. U bil-kontra, hemm areas li jiena b'saħħti fihom li hija mhix daqshekk b'saħħitha. U jekk aħna npoġġu dawk id-doni flimkien, sejħiet flimkien, nagħmlu żwieġ iktar b'saħħtu. Issa immaġina knisja 3 mitruħ, 4 mitruħ, 5 mitruħ, kulħadd jaqbad is-strength tiegħu. Ma jgħodux jintilef u jitħawwat għax dak jagħmel ja ħasra grow up, let's mature. Ejja nsaħħu xejn hemm ix-xogħol x'nagħmlu. Ma noqgħodx nixħlew dawn l-affarijiet. Għalelu jekk għandu djufija dak, ħu paċenzja. L-imħabba hija paċenzjuża. Amen. Isma' hija li jiena naħrab għax hemm diffikultà, li x'maturità turi fija. Ħanikwota l-Joe Owen, din naħseb waħda mill-iktar quotes li impressjonatni li qal John Owen zal-aħħar. Meta ġi John Owen sa tafu li huwa apostlu tal-imħabba dar-raġel. Sewwa fis-sens il-messaġġ tiegħu fuq l-imħabba u vera jaf iħobb. Mhux qed ngħidilkom għax jiena ma nħobbx jew Marjala ma tħobbx jew intom ma tħobbux, imma qisu dik hija dik li what is oozes out of him, imħabba. Sewwa, praise God, u għandna bżonna dik. Sewwa. Imma waħda mill-affarijiet li qal meta jiena ngħid inħobb, xi tfisser? Meta aħna ngħidu bħala aħwa fi Kristu nħobb xi tfisser? Imħabba ta' patt, tiġifieri I'm committed till the end. I'm ready to go through. Mhux għax issa għandi diffikultà, bye, ciao. Iġi, mħabba zabiħa, I love you brother, bye. Xi mħabba di? Imħabba li bħal meta inti għandek koppja jew jinħabbu u mbagħad wara jridu jiklu xi bħal kelbu qattus. Sewwa għax hemm il-patt ta' mħabba jafu that they have to work through it. That is the love that God is talking about. Dik hija mħabba li qed jitkellem fuqha. Mela għax ma qbilx di l-biċċa. U meta fejn mort in-naħa l-oħra qbilt le. Mela inti taf li kull fejn tmur kull biċċa xi ħajkun hemm xi biċċa ma taqbilx ma' ħażu. Qed tifhmu aħwa. Da mhux bħal meta inti, da bħal meta raġel jaqbad il-martu jew mara tlaq il-żewġa għax ħammur insib mara aħjar. Qabel dik il-mara fl-erja li l-mara li kellek kienet dajfa di b'saħħitha. Imissa ħasib il-di dajfa fl-erja li martek kienet b'saħħitha, x'għadha ma toqgħod ġadha mill-ping-pong. Ħammur insib oħra li kienet b'saħħitha f'din l-erja issa. U hekk isir taf il-ġism Kristu. Qed tifhmu aħwa. Halleluja. Fil-ġisem ta' Kristu morru fil-ktib ta' Efesin kapitlu 4. Qed tieħdu pjaċir? Halleluja mhux qed tiddejqu? Ara ma tgħidu l-ġiva. Amen, amen. Dal-messaġġ nixtieq li jasal fil-widnej ta' aħwa li nħobb nirrispetta għax nemmen li l-ġisem ta' Kristu b'mod ġenerali għandu bżonnu. Jekk ħanejdilkom aħwa, jiena nemmen li jekk knejjes oħra joperaw b'ordni divina, anka dil-Knisja ħadd ibbenefika minnha. Ġifier meta aħna nagħmlu ċerġa ta' ġitaw, knejjes l-oħrajn ħajgawdu minnha wkoll. Qed tifhmu mela jekk knejjes oħra jistgħu jibbenefikaw minn dan il-messaġġ u japplikawh fil-Knisja tagħhom, Malta ħadd ibbenefika. Ħalli naraw ir-revival li jiena nitolbu għalih. Ma nafx kif ħajġib revival meta għandek ċertu Kristjani ranżita kontra oħrajn u bejra u b'kompetenzjoni u nattakkaw in-nies Alla. X'revival? Imma nar imma tal-ġudizzju mela revival. Efesin kapitlu 4 ta' fuq il-famuż messaġġ vers 11. Ġesu dak li tal xuħu ta' jkunu apostli u profeti xuħu ta' evangelisti li xuħu trajja mal-min. Dan miex l-idea ta' Gordon u daqqasu ma' titli dawn huma ministeri li waqqafhom Kristu. Bħalma temmen il-komplement tal-Bibja emmen dan ukoll. Hekk jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu.
Amen? Issa morru vers 16. Fih il-ġisem kollu, isi bir-rabta u laqda tiegħu permezz tal-ekisi kollha li jservuh skont il-ħidma ta' kull waħda minnhom biex jikber fih innifsu u jinbena fil-maħabba. Alleluja. Aħwa, bħalma hemm leader sajbin, bħalma nitkellmu fuq il-kors ta' Timotju, irid tkun hemm followers segwaċi tajbin. Ġesu huwa l-aqwa leader. Tal-uħ nies, ħaduha kontra tiegħu nies. Alla l-aqwa leader. Tal-uħ nies, ħaduha kontra tiegħu nies. Mela jista' jkollok jiena ma nemminx, mhux qed ngħidlek il-leaders huma perfetti, u mhux qed ngħinu għax jien perfetti m'iniex perfett. Imma ħanejdukom aħwa, kull ħaġa li inti taddi fiha f'ħajtek Alla tittestja lilek mhux lili. Qalbek qed tiġi ttestjata mhux qalbi. Inti qed tiġi marbul b'dik is-sitwazzjoni u inni flok iffaċċajta u ħandiljajta u ma turajt biha ħrabta. Hekk irid il-mulej. Mhux hekk irid il-mulej, u ġib id-diżordni. Għax inti xed tagħmel qed tipperpetwa l-uġigħ fil-ġisem ta' Kristu. Hekk Kristu jgħidilna. Jiena familja, jiena għandi ħuti, jiena ġieli ma qbilx ma' ħija u ġieli ma qbilx ma' uħti u viċa versa. Aħwa tabqajna, parti mill-istess familja tabqajna. Tħobbu għall-oħtok in, tħobbu l-ħuk in, ġieli kellek xi disgwit magħhom. Ġovja. Tifmu, eżatt. Alleluja. Ġenituri, Efesin kapitlu 6, vers 22, nisimgħuha. Kunu mela tixbħu lill-Alla, vers kapitlu 6, sorry. Intom it-tfal isimgħu mill-ġenituri tagħkom fil-mulej. Li huma daw il-ġenituri? Issa nemmen li huma ġenituri naturali, imma jekk noħodha letterali, huma l-ġenituri tagħkom fil-mulej. Amen. Għax dan huwa sewwa weġġaħ il-missierek u l-ommok, dan huwa l-ewwel kmandament b'weda. X'inhi dil-weda? Sabiex ikollok ir-ries u jtul omrok fuq l-art. Mela titkellem fuq ġenituri fil-mulej hawnhekk. U tista' tagħmilha ġenituri naturali okej, bla dubju. Mhux just membri, imma kontabilità u responsabilità u diżinn. Bosta jmorru u ftitu jmorru huma jiġu mebawta. Bħalma missieri tella lil bintu biex tmur għand ieħor. Iġinta interessanti anka fi żwieġ. Għaliex it-tfajla itellaħħa missiera fiż-żewġ. Għaliex ma tmurx, naqblu ġbejn ħan iżewġu, jalla klana. Kemm fiha sens di. Meta inti għandek ordni, inti tiġi mibawt mingħand missierek spiritwali. U ommok spiritwali għax qiegħda akkantu għall-lui. U tagħmel ħafna drabi xogħol pastorali. Mhux kull mara ta' kull pastor tagħmel xogħol pastorali, il-mara tiegħi tagħmel xogħol pastorali. Amen. U ħafna mix-xogħol tagħha tagħmlu aħjar minn tiegħi. Amen. Grazzi mulej. Grazzi Ġesu. Fil-verità hemm ħafna Kristjani li ma jistgħux li xi wħud ma jridux jifhmu. Ma jridux jifhmu l-awtorità, ma jridux jifhmu s-sottomissjoni, ma jridux jifhmu l-kooperazzjoni, ma jridux jifhmu tkun umli u tmur tiffaċċja dak li jkun. U tirranġa mhux taħrab. Jew nkella ma tgħaddix tiegħek ċaw ċaw, għax ma tarax bajn inkella kif qed tikber, kif ħad tikber inti. Is-sottomissjoni tfisser li inti qiegħed taħt missjoni. Però amazing kemm il-bniedem jibda jonqos u jibda jara difetti meta ma jibdix jara dak li jrid hu jew hi. Daw l-affarijiet ilhom jiġru aħwa. Minn dejjem, Adam irrebella kontra Alla, Absalom irrebella kontra Missieru David, u li tkora irrebellaw kontra Mosè u Aron. Kristjani ħafna irrebellaw kontra Pawlu u Pietru u xewt mill-apostli. Tal-ħaġeb li anka Ġesu stess għażel parti mit-disċipli tiegħu. Taf Ġesu inti li kieku jiena kelli nagħżel tim il-lejla ħa nagħżel 12 min nies. Dal-waqt il-list waħwa. Praise and worship team come. Immaġina. Li Ġesu għażel tim. Mela Ġesu taf x'għażel tim mit-12. Wieħed żelota li huma iffissati daw fuq il-Ġudajiżmu u li kienu jobbodu b'kull adma li kellhom ġisimhom lir-Ruma. Mbagħad għażel ludi li jikkollettja it-taxxi mill-ont il-lut li jaħdem għar-Rumani. U Ġesu poġġjahom fl-istess tim.
biex jaħdmu fl-imkien. Sew Ġesu għandu skop. Jew Ġesu l-ikbar leader miġnun. Inti għandek tim biex jaħdmu fit-tim tiegħek. Iġġib tnejn mill-aktar żewġ estremi opposti. Ma Ġesu hekk għażel biex jaħdmu fl-imkien. Ma naħsibx li għandna dawk it-tip ta' nies ġerri vera li huma daqshekk estremi opposti, issib forsi ma tantx ma' min tegwala daqs ħadd ieħor, imma qalbi mhux hemm ħadd ikber. Mhux hemm ħadd ikber li ħabba tiegħek u ċ-challenge tiegħek mhux hemm ħajkun. Amen aħwa. Halleluja. Taħseb li jiena għax jiena meta tlajt u għadni parti minn rejma bi gratitudni kbira f'qalbi u tifhimha ma tifhimix dak bejni u bejn mulej. Taħseb li jiena dejjem rajt għajn bajn xejt il-pastor tiegħi fuq l-affarijiet maġġuri 100%. Imma mhux dejjem ġobni f'ċertu affarijiet. Mal-mara tiegħi qatt mhux dejjem rajt fajn. Għajn bajn, jew għajn fajn, jew blablabla. Sewa. Magħha bqajt. X'tagħmel? Halleluja. Imma qed tifhmu issa saltna familja u lied. Ordni. Amen. Li toġob il-Alla. Tal-għaġeb li Ġesu għażel daw it-tip ta' nies biex jaħdmu fl-imkien u jitalmu jumiljaw lilhom infushom biex jiftakru. Ħaneda bl-Ingliż. It's not about you. It's about him being transformed in you. Mhux fuqek, mhux fuqi, imma hu jiġi trasformat fik. Halleluja. U jekk inti ma jġebdekx waħda minn hawn, u jġebdek mill hawn, kif ħadd tkun taf li inti qed tmut għalik innifsek? Amen. Halleluja. Fil-ktib tal-Proverbi, u ħanispiċċaw ftit sekondi oħra, kapitlu 17 vers 11. Il-ħażin iqum kontra min għandu s-seta, ġifieri ribellus, iqum kontra dak li huma ta' fuqu. Imma mbagħad messaġġier aħrax jintbagħat għalih. Proverbi 24 vers 21. Ibni, ibża mill-mulej u mis-sultan u toħodaqat kontra tnejn tagħhom it-tnejn, bala la kontra l-mulej. Laqas kontra s-sultan jew il-mexxej tal-mulej. Għax għall-ammida, għall-arrida minnhom tiġi l-ħsara u l-erda li minnhom tiġi min jarafa. Pietru ipprova imexxi u hu anka stess u prova jmexxi lil Ġesu. Taf li Pietru prova jmexxi lil Ġesu? Tiftakar meta Ġesu għallhom jinħammur għas-salib u qabdu Pietru għallu sona f'dejja tiddiskutija miegħi titqaddem il-mord l-ewwel. Ajjala. Allu mara ma jfettilekx, murta. U Ġesu għallu tla' minn qudiemi. Ġifieri Pietru prova anka iwaqqaf il-pjan ta' Kristu. Sewwa. Anka fil-ktib ta' Luqa, dif Mattew 16, vers 21 sa 23 kien għaddi. Luqa 9, 33 sa 35, fuq il-montanja ta' trasformazzjoni. Mulej, nibqawaw u għajja ħanibnilek kamp. Lilek, il-Elija u l-Mose. Sewwa, għamela għalih di, għamela xi ħaġa għalih sabiħa, no pjaċir. We're having fun. U nsema mhux jgħidu di translation tiegħi. Pietru, it's not about you. It's about my son. Listen to him. Pietru, neħkilek minn nofs. Isma' l-ibni. Il-missjoni hija ta' ibni. Xiri tibni. Isma' lilu. Amen. Xi wħud ma jaċċettawix li tgħidilhom li qed jiżbaljaw. Ġieli ntqajtu magħhom dawk in-nies. Eżis aħwa. Għandi xofa ta' bosta. Nies li ma semawx mitwiddib tal-mulej fi Kristu min għandi u niżolla oħra talla meta kien hemm min li ġijaj li għax Alla għalli li mmur nibda knisja ma' dan il-brother.
Għatlu ma Alla kif ħajjajlek fuq da biex jagħmelek u hemm di. Għalli ma smajt vuċi. Għatlu brother, għatlu ħadd iżbalja. Għatlu jiena mhux ma sax waqfek. Għax inti taf. Għatlu ma ħadd iżbalja u ħadd poġġi l-familja tiegħek f'periklu. Ħadd iġġarraf. Iġġarraf. Familja kaput. Għaliex? Alla jpoġġi missirijiet mhux biex iwaqfuk, imma biex jgħinuk u jpoġġuk fuq it-triq ta' sewwa. Missieri għandu ċertu maturità li jien qatt m'għandix għax għadni m'għexthomx ċertu affarijiet. Issa jew ħadd titgħallem ħajtek kollha mill-iżbalji tiegħek. Jew inkella tutilizza il-missieri lill-lom spiritwali għal appoġġi l-Fiġġi ta' Kristu, titgħallem magħhom ħalli ċertu affarijiet ma tirrepetihomx in. Brother ieħor. Aġġel wissejtu l-istess problemi kbar fil-familja, spiċċa il-ministeru spiċċa wkoll. U daw il-aħwa inħobbhom u mhux ħanejdilkom minn huma għax ma rridx inweġġoħhom imma hija ħasra. Hija ħasra. Għodu attenti meta jgħidu għax il-pastor jirkontrollani, x'nikkontrollak? Ma tagħmel li trid? Qed ngħidlek b'uffiċjali, għamel li trid. Kabbiex rasek. Jiena biss qed nagħmel il-parti tiegħek. Skużani, qed nagħmel il-parti tiegħi ta' missier inwissik anke lillu li jiddi tfal. Għax I want this. It's not good for you. All right, mela have it. Mela take it, like if you want it. U x'hekk għamel Adam. U Eva, irrid it-tuffiħ, jom, insomma, sedat kienet banana jew dullija, ma nafx tfisser. Imma rrida, mela ħowda ħalli tkun tafx tfisser. Qed ngħidlek toħodix ħalli ma toqtlokx. Mela ħowda. Issa tallimt il-lezzjoni. 6000 sena wara għadna tnetgħalmuha. Amen. Alla wara kollox kellimhom, la Alla kellimhom, mela ħallihom jiddilja magħhom Alla u magħhom Alla se jiddilja. Alla ħanejlek aħwa. L-iskrittura ħanaqralkom di. Lut kapitlu 13 inwedkom nispiċċaw b'di. Lut 13, skużawnu jekk żammejtkom daqsxejn. Morru vers 7 malajr. Lut 13:7. Jow. Vers Lut naħseb 13:17. 17. Itallimtu xi ħaġa lejla ħwa. Isma'w aħwa. Oqgħodu għal dawk li jmexxukom u għobduhom. Issa jena, inti taħseb li jena ħanejlek xi ħaġa ta' dannu. Taħseb li ħanejlek morħu l-ħaxixa. Jew tgħid li passar jena ħammur nevanġelizzaw ngħidlek le. Għax ħanejlek hekk. Ħadd tagħmel xi ħaġa tal-ġid assaltna u għalik ħadd issaħħaħ inti. Jiena ma x'interess għandi noqgħod iwaqfek. Jiena nikber narak ridek tara nikber narak tikber tissaħħaħ u jkollok il-frott. Imma ħantikom eżempju. Ejn għamlu mot inti ħadha ħaġa tajba. U jiena ngħidlek, ħantik parir, ta' mhux ħanikmandak għax jiena qatt ma nikmandak. Fuq dawn l-affarijiet ma nikmandakx. Jekk tidħol f'dari nikmandak f'dari iva. Sewwa, imma brother mhux qiegħed għax kieku jgħidlek li qed jgħid passer intejna. U ngħidlek hekk, isma'. Daqalli ta' fuq ta' ħafremkom. Passer, għandi qed inħoss li għandi mmur Iżrael ta' fuq minnu. Qed jara dal-messaġġ, I love you. Għatlu brother, għatlu ħanejlek. Jina marri biex għatnejlek biex marri dakx mur Izrael. Għatlu jina mort Izrael, ħad pjaċir, imma tinħoss li ma nekx morta. Għatlu ma nafxax, għatlu ma nekx. Għatlu ma nekx mort. Għalli tlabt fuq għabas, għalli ħamur ta' mar, għamel toilet u raġaġilura. Għax maħalli għax jitħol. Kif
konna fjena fl-ispirtu li m'għandux imur dak li. Għax Alla juża il-missirijiet spirituali. Jiena ma jtlux ara kinti ħatmur mhux ħankellmek iktar tista' ma tiġix iktar knisja. Ma jtlux xejn minn da. Da id-diżobbedjenza. Switu l-flus tal-li mar jagħmel toilet sa' Iżrael u rġa' ġiġi lura. Sewwa. Hekk literalment għamel hekk. Arrestawh, żammew ġo kamra, sewwa u rġa' ġiġi lura. Għamel l-affarijiet jew rġa' ġi. Għandu l-unur li lejt jiena mort Iżrael u I pooped there. Issa, qabli kien jgħaddi xahar, jew konna jgħidora, mur ma dan it-tim, mur ħupi. U konna imma jekk inti l-Ispirtu Santu qed jindikali, qed jgħidlek tmur x'għax inħoss li m'għandekx tmur. U onestament, God is my witness, mur la jaħfilli. Jekk qed nisbalja. Kont qed nħoss li mhux ħajħalluh jidħol bis-serjetà. Imbagħad Iżrael tifhem? U jkun hemm ħafna affarijiet li jiena nkun tajt wissija u xorta jagħmlu għata. Imma jiddispjaċihom ta? Jiddispjaċihom. Ħabibi ieħor, brother. Ħanqaraħħilkom għax rajtilkom. Oqgħodu għal dawk li jmexxukom u għobduhom. Għax huma jassu fuqkom, jiġifieri jieħdu ħsiebkom. Jieħdu ħsiebkom. Bħal nies li għad iridu jagħtu kont għalikom. Hekk huma jaqdu dan id-dmir bil-ferħ u mhux biswit il-qalb għax dan ma jkunx jiswilkom ta' ebda ġid. Jiena ma nifhimx 100% di. Imma xi ġifieri jiena forsi ħajaqbad kull wieħed minnkom il-mulej u meta Alla tiġġudikakom għall-opri tagħkom mhux għal ruħkom. Jgħid li dak kif għamela, dak kien fidil. Jew di obdietek. Ma nafx għax qisha tfisser di. Ġieli rajdu għadin ta' missieri spiritwali jew nkella l-isqof li taħtu, rejma. Kiex ħajjgħidu fija jiena ġibt unur il dak il-ministeru jew ġibt diżunur. Għaw ċertu waħħu ma nistax ngħidulhom Lord, datex kemm għamel unur il-ministeru. Għax tafx ħajkolli ngħidlu, datex kemm ġab li xogħol żejjed u konfużjoni. Qed tifhmuha. Hekk tridu, x'inha ma rridx hekk da. Għandi l-biża' Alla. Niftakar brother. Għetlu brother kelli viżjoni u di tiġili, ilha ma tiġili daqsxejn. Imma ġrat li darbtej u darbtej ġrid. Kelli viżjoni u qed nara dal-brother li qed joħroġ ma' dil-mara, għetlu brother kelli ħolma li kellek baby minna u baby girl. U għallu xew daħħaqa. Jgħaddu xi kleġun, pregnant it-tfajla. Il-komplement tal-xhur u kellu baby girl. U l-baby girl u tnejlu ma' mifrudin u l-ebda waħed minnhom laqa bil-baby kollox ma jgħaddu lil-mulej. Qalbi, tuħdux for ismawni aħna nistalla. U Alla daw la fejn ma ħadhomx biċċajt. U Alla jħodhom biss. Isek jiena nisbalja ma jfissirx li jiena bniedem Alla inqas. X'inti hemm l-uffiċċju, hemm il-dilka. Jekk jiena nisbalja, ovvjament jiena immur għand il-papa u ngħidlu mulej aħfelli. Għax jiena wara kollox xorta bqajt ibnu, ma jfissirx għax jiena pastor issa xorta ibnu. U xorta qed nikberu bħalkom ukoll. Imma bħala missier, jiena missieri tad-dinja sal-aħħar jum ta' ħajtu baqa' jgħibek. Xorta baqa' missieri. No, ma. Ħadtu piċi. Tallimtu xi ħaġa. Amen. U jalla l-mulej. Jgħat il-grazzja, the right heart attitude, il-daw kolla li jizimu. Met nattakka l-ħatt, ma semmejt il-ħatt u mandi lebda interess la nattakka l-qasin semmi xaħat. Imma għajni talmu. Ħalli aħna nkunu parti mis-soluzzjoni għal-pajizna, mux parti mill-problema. Għax Malta zaħira, iweġġa bnidem u kristjan, ma lajt iġri l-kelma. Għodu attenti. Inti li tajt xieda, inti li t-pritka, inti li t-evangelizza, inti li pritkajtawna, għodu attenti. Kulħadd jista' jiżbalja. Il-grazzja tal-mulej hija abbundanti, imma qed nitalmu. Ejja għodu attenti.
għal ġit tas-saltna. Taf xejdu d-dinja. Ma labros kammur għami, dawk min jeħel mbagħad? Jeħel il-mulej, jeħel il-pastor wara l-mulej, u taħel il-knisja. U jekk iżbaljajt, kun li biżżejjed jgħidlu mulej din il-grazzja li l-affarijiet li forsi ma tajtx każ nirranġhom. As simple as. Amen. Ejn nitolbu missi. Missi Qaddis, grazzi ta' din il-kelma kollha kemm aħna għandna bżonna. Mulej grazzi għamel li din il-kelma tidħol fil-qlub ta' dawk kollha li semgħuha. Mulej grazzi li inti tajtna mis-sirijiet spiritwali. Ħadd minnhom huwa perfett, mulej bħal l-ebda mill-uliet huwa perfetti u nibda minni. Imma din hija l-ordni tas-saltna tiegħek. U nirringrazzjak ta' missieri jiena personali spiritwali, nirringrazzjak ta' daw l-uliet li inti fdajtli u nitolbok biex titfa' barka apostolika glorjuża tiegħek għal fejqan, għal prosperità, għall imħabba, għal żwiġijiet b'saħħithom, għal ulidhom li jaqdu lil mulej kull wieħed minnhom u mulej jinkissru flimkien fi Ġesu Kristu, kull pjan tal-għadu niddikjaraw l-ebda darba msawra kontra tagħhom ma tirnexxi f'isem Ġesu Kristu. Amen. Dawk kollha taraw di fuq YouTube jew Facebook. Il-paċi magħkom, ersaq lej il-mulej, ejja naqgħod magħna kull nhar ta' erba' u nhar ta' sitt fis-seba' ta' filgħaxija u l-ħadd fil-għodu il-pija, God bless you. Jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, mur taħt dan il-YouTube, hemm talba tas-salvazzjoni u għejda minn qalbek ħalli